Il-ġustizzja soċjali. Le, jiena ħanerġa' lura għar-realtajiet ukoll għax issa morna daqsxejn fl-astratt u tkellimna fuq filosofiji, eċetera. U nixtieq inġib naqra s-suġġett lura tal-abort b'mod konkret. Tajb. Għall-esperjenzi. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jiena għalfejn qiegħda u din minn fejn bdejna, għalfejn jiena nemmen dak li nemmen, minħabba li nemmen li għaw ħafna nisa Malta li qed jesperjenzaw inġustizzja propju għaliex qed jiġu kriminalizzati, propju għaliex hawn din ix-xejm u din l-istigma fuqhom u fl-aħħar mill-aħħar din mhux qiegħda twaqqaf l-abort milli jsir. Jiġifieri l-outcomes kollha moħxija li jekk iridu naħdmu, ġifieri jiena niltaqa' ma' ġifieri insa personhood, insa mhux ħaninsewhom, ġifieri huma argumenti importanti, imma the bottom line, x'inhija il-bottom line? Il-bottom line hija li fl-aħħar mill-aħħar għandek ħafna nies għaw Malta li minħabba is-sitwazzjoni kif inhi, u hekk niġu għall-argument ta' Marlin. Ma jfittxux lajnuna pereżempju, ma jitkellmux fuq is-sitwazzjoni tagħhom, ma nafux x'inhu jiġri. Fl-iskejjel mhux qed ikun hemm biżejjed diskussjoni u edukazzjoni, m'għandniex riċerka. U dawn huma l-affarijiet li ġifieri bħala argument iġeluni iktar importanti minn l-argumenti l-oħrajn, nemmen li għandu jkun hawn l-għażla. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jiena l-punt tiegħi għalfejn wasalt li nemmen fl-għażla u għadni sissa nemmen fl-għażla, dejjem kien dan il-punt li min għandu l-flus u min jista' jaċċessa l-affarijiet b'mod faċli u anka għax intellettwalment u they live with it in a normal way, imma minnu l-iktar zvantagġat l-iktar li ħajbati. U dik hija il-kruċjalità. Il-parti emotiva, però jiena il-tqajt ma' nisa li jagħmlu abort and they couldn't. Ġifieri, u mhumiex mill-klassi soċjali tal-ħaddiem ma pjuttost li jagħmlu l-abort u ma rrealizzawx kif ħadd impattom. U li hija realtà. Inti għandek il-maġġoranza tal-istudji li jgħidulek li ma jkunx hemm effetti psikoloġiċi negattivi fil-maġġoranza tal-każi, imma ukoll jiena ma ninnegajiex dir-realtà, speċjalment meta tqis il-kuntest. Għax inti altru trabbejt il-Finlandja jew Netherlands fejn minn mindu kont żgħira trabbejt temmen li dak huwa dritt tiegħek, li inti jekk tkun tqila tista' tmur u dak huwa servizz tas-saħħa li huwa provdut, u altru dejjem emmint li dak huwa qtil, u altru li taf li inti kriminali, għax inti kriminali fl-aħħar mill-aħħar, jekk għamiltu hawn Malta, jekk għamiltu barra le, jekk għamiltu Malta inti kriminali. Allura dik ovvja li ħadd impatt iktar, u altru li inti ma tistax titkellem fuqha mal-ħbib tiegħek. Memx dak l-emotional closure. Ġifieri nifhem li naħseb jiena, memx riċerka fuqha, ovvjament, laqqas hawn Malta, li jista' jkun li minħabba l-kuntest soċjali, għax hemm riċerka simili l-Irlanda, jaffettwa dan il-guilt jew dan l-impatt, però tqala minnan fiha. Ġifieri aħna ma nwaqfux in-nies milli jkollhom itrabi u servizzi ta' tqala għax hawn numru ta' nisa li jkollhom perinatal depression u hawn ħafna nisa li jbatu minn depressjoni, ġifieri meta jkunu tqal. Imma ma ngħidux mela m'għandux ikun hawn tqala jew ma jgħandux nefru servizzi. Ġifieri taf kif ġifieri hemm mod u mod.